Il-katakombi ta' San Pawl huma meqjusa fost l-eqdem f'pajjiżna u jmorru lura t-tielet seklu wara Kristu. Il-katakombi għandhom konnessjoni diretta mal-grotta ta' San Pawl fejn dan għex għal 3 xhur. Dan għaliex l-istoriċi jgħidulna li l-katakombi ntużaw mill-ewwel insara f'pajjiżna wara l-miġja ta' San Pawl. Dawn huma l-akbar fost il-25 li jinsabu fil-madwar tar-Rabat u l-Imdina. Il-katakombi ta' San Pawl flimkien ma' oħrajn kollha jinsabu qrib il-pjazza tar-Rabat. Dan propju sa fejn kienu jaslu swar l-antiki tal-Imdina qabel ma din iċċeknet għad-daqs tal-lum fi żmien ir-Rumani. Il-katakombi jinsabu f'dawn l-akkwati għal raġuni li minħabba liġi ta' dak iż-żmien ma setawx jindifnu nies fil-belt tal-Imdina. Għaldaqstant dawn kienu jindifnu fl-eqreb post barra swar. Intant fl-okkażjoni tal-festa ta' San Pietru u San Pawl, Heritage Malta organizzat Open Day f'dawn il-katakombi. Dawn l-aħħar snin Heritage Malta bdiet tieħu l-okkażjoni li festa pubblika ikonna xi postijiet jew siti miftuħin b'xejn għall-pubbliku. Passoltu fil-ġurnata ta' jum l-imnarja niftħu l-katakombi ta' San Pawl. Intant fost sensiela ta' attivitajiet kulturali li għaddejjin fir-Rabat bħala parti mill-preparazzjonijiet għal festa titolari ta' San Pawl li ser tiġi ċelebrata l-ġimgħa d-dieħla ser jittella kunċert mill-Orkestra Paulus. Għadnija fil-ġimgħa tal-festa titolari għaliex is-sena tal-fidi, il-100 sena tal-Kongress Ewkaristiku kollu ma relatati ma' San Pawl. Dawn l-attivitajiet qed jittellaw fl-okkażjoni tal-50 sena mill-loti tal-unur ta' kolleġġjata lil parroċċa u l-100 sena mill-Kongress Ewkaristiku li sar f'pajjiżna.